ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu wisqini, ilma tal-kustar ta' Kristu għasilni, passjoni ta' Kristu sabbani, u Ġesu ħanini smani, fil-pjagi tijek għabini, tal-lini għad nifret minnek, mill-għadu ħazin ħarisni, fil-sija ta' mewt sejjaħli, ġewaħdanek il-qani, x'malaġlu għaddisin tijek minn faħrek għal-dejjem ta' dejjem. Amen. Jiena mitna bneda. Nġeddet fidejk jom immakulat. Il-wedid tal-mamudija tijaj. Jiena neċħat il-Satan. Niddeċidi li nimxi wara Ġesu Kristu ktar miqrib minn qabel. Marija, jiena natik qalbi. Jek joġbu qabada bin-nar tal-imħabba l-Ġesu. Għamil għadejjem iktar attenta għal-ġbi li għandu għal-imħabba u għal-irwieħ. Zom il-qalb tijie fil-qalb safija tijak. Biex bekk nkun nistanħu bil-Ġesu li l-oħrajn bl-imħabba perfetta tijak. Marija, jina nafta kompletament li nifsi li l-ek ġismi u ruħi l-ġi tijaj, kem interjuri f'kol esterjuri u anka l-valur tal-ġi tal-azzjonijiet tajba tijaj. Jek joġbok. Għamilin għabdak li jendak li għati. Kudem joġbok. Għalini kun fil-qalb immakulata mimlija ħnina tijek strument fidejk. Xkun nistanati l-akbar glorja l-Alla. Jek naħam. Ħudni l-għura Ġesu. Għassinni fid-demu l-ilma li joħolġu l-kustat ta' Ġesu. Ejni biex għant ma naqta qalbi mill-lajn tal-ħnina u l-imħabba tijaw. Flimkien miegħek u immakulata. Int li dejjem tagħmel rida tal-Alla, jien ingħaqad miegħek fil-konsakrazzjoni perfetta ta' Ġesu. Kif offri nufsu fl-Ispiritu lill-Alla l-Missier għal-ħajja tad-dinja. Amen. Sammik il-arkanġ, tħol għalina fit-tqabida. Dirasnu għalla li tolbu bjeda u inti l-aqwa postif tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern, ix-xitana l-ispirti jżina l-amas li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-ebni. Għamil mulejli bis-semmi nieħdu f'sakramenti mazza. Nimxu qudiem fi triq tajba. Qed li nibdew sewwa bil-ġid tal-art u nikbru fil-ħef bil-ġid tas-sama bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Imbirku l-mulej. Nroddu ħaj lill-Alla.
Ġesu Eukaristija, kun inti l-verb u lejna ta' inti kollha. U sirna li inti f'ismawiet jitqaddis ismek tiġi santnatek, ikun li trid jint kif is-semejda fl-art. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frata ġuftijek Ġesu. Jina nemmen f'Alawijiet, missili jista kollox, laħala is-sema u l-art. U f'Ġesu Kristu kunu għed sidna, li kien inkonċebut mill-Ispiritu Santu. Tullet Marija veċni, bata taħt il-ħata Ponzu Pilatu, salbuħ mejtu li fnuħ, nizel li nimbu mattilet jum għamen belewiet, tala fismawiet jedinata l-emin tal-annussiri jista kollox, mill-jem għandu jirġa jiġi biex jamaħaq mill-ħajin u mejtin, nemmen fil-Spiritu Santu, nisem għazza kattolika, fil-xita tal-qaddisin fil-maħfra tal-nubiet, fil-qawma mill-lewiet fil-ħajja, ta' żmien ġej. Amen. Qed nitolbu muspeċjali għal dawk il-morta. Dawk li qegħdin barra minn Malta u jagħmlu xi operazzjoni gravi. Alla tagħna smantal tagħna li sejna u jqaf magħna, glorja lil Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Marija Santissima Orina Antijomna, għalik ismantal tagħna, Ġesu tulet għalina li tkun bniedem bħalna, u Ġesu tiegħi għafrinna n-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbeq kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' għnina tiegħek. L-ewwel misteru. Tal-glorja meta s-siru tagħna Ġesu Kristu. Amen benewit. Issirna li inti f'ismawiet itqaddes ismek tiġi santnatek, ikun li trid int kif is-semejda fl-art. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frota ġiftijek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frota ġiftijek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frota ġiftijek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frota ġiftijek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frota ġiftijek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frota ġiftijek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frota ġiftijek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frota ġiftijek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frota ġiftijek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frota ġiftijek Ġesu. Glorja li Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu.
Marija Santissima, urina inti jomna, għalik jisma tal-plana. Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħana, u Ġesu tija jaffrina d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbem kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' għanina tiegħek. Konsidraw li kontemplaw it-tieni misteru minn tal-glorja ta' Sidna Ġesu Kristu tal-assema. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li tritent kif fis-sema hekk da fl-art. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina, rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erreħ kollha, speċjalment dawn l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw tielet misterju tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddas ismek tiġi saltnatek, ikun li tritent kif fis-sema hekk fl-art. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierek inti fost in-nisa, mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malata Palina Udibbi, issa u fissijat tal-Moftana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malata Palina Udibbi, issa u fissijat tal-Moftana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malata Palina Udibbi, issa u fissijat tal-Moftana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malata Palina Udibbi, issa u fissijat tal-Moftana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malata Palina Udibbi, issa u fissijat tal-Moftana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malata Palina Udibbi, issa u fissijat tal-Moftana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malata Palina Udibbi, issa u fissijat tal-Moftana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malata Palina Udibbi, issa u fissijat tal-Moftana. Gloria lill-Missir li ben l-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem għal-dejjem tal-dejjem. Marija Santissima, orina l-inti jomna, għalik jisma tal-btana, Ġesu twilad għalina u ritikum b'nina bħalna. O Ġesu tijaj, għafrilna d-nabitna, għarisna minn-nar tal-infern, kull ġenna l-erbeħ kolla, speċja minn dawn li għandhom bżonn il-ħnina tijak. Nikkonsidraw ir-raba misteru tal-Glorja ta' Sitna Marija ġiet imtella s-sema bil-ruħu bil-ġisem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-sema jgħidha fl-ard. Ossa da prilu matina l-lum, għafrinna d-nabirna, ħama nafru l-minuħati għalina, la daħanniex jitiġi, staħrisna l-ġerina. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malata Palina Udibbi, issa u fissijat tal-Moftana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malata Palina Udibbi, issa u fissijat tal-Moftana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malata Palina Udibbi, issa u fissijat tal-Moftana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malata Palina Udibbi, issa u fissijat tal-Moftana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malata Palina Udibbi, issa u fissijat tal-Moftana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malata Palina Udibbi, issa u fissijat tal-Moftana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malata Palina Udibbi, issa u fissijat tal-Moftana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malata Palina Udibbi, issa u fissijat tal-Moftana.
Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, mbirga inti fost in-nisa, u mbirak il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija u Malla Trabalina, issa u s-sija tal-Nofrana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, mbirga inti fost in-nisa, u mbirak il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija u Malla Trabalina, issa u s-sija tal-Nofrana. Gloria lill-Missier, lill-Leben u lill-Spiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem fil-ħaddejjem tal-ejjema. Marija Santissima, orina li inti omna, għalik jisma talb tagħna. Ġesu twelet għalina rridu kum bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, frinna d-nubietna, għarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' għnina tiegħek. Konsidraw ħames u l-aħħar misteru meta Sitna Marija ġiet inkurunata Reġina ta' Trinità Qaddisa Sultana tas-sema u tal-art. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Nota bil-matina għafrinna l-bejta għalma nafri l-bivagħati għalik, la daħħalniex bil-ġibris, steħlisna l-steħ. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, berk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Gloria al-Missier, l-Iben u l-Spiritu Santu. Marija Santissima, orina l-inti omna, għalik ismat tal-tara, Ġesu twelet għalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, għaffrinna dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Salve Reġina. Slim għalik Marija, slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ta' matana. Slim għalik li kidajdu, għalli xaħna trufnati u l-teva, li li kitnidu għana nibku nofu f'dana wet ta' dmuħ, ija mela avukata tana, daw l-ħnina daw l-ħnina tijak ta' ħnina,
Ġesu frut imbierek tal-ġuf tiegħek, għalina obija u għalwa fejxna. Tlob għalina għaddi samħalna. Skont il-fema b'sanijiet tal-Papa. Siena li jinti f'ismawiet jitqaddis ismek tidu santinatek, ikun li tritient kif is-semmejda fl-art. Bidna bħalma nafru l-ħarja. Johanneġ fil-ġi. Deni għammen. Slim għalik Marija, bi grazzi li għal-mulejmijak. Bek inti fost il-nisa, belek il-frota ġuftijak Ġesu. Gloria li Missir u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Għatijom u mulej il-mistri ta' dejjem. Jistru f'islim. San Ġizeb dal-Bsafja. Veġni qabel it-welit. Slim għalik Marija, bi grazzi li għal-mulej miegħek. Imbirk inti fost il-nisa, belek il-frota ġuftijak Ġesu. Veġni fit-welit. Slim għalik Marija, bi grazzi li għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost il-nisa, belek il-frota ġuftijak Ġesu. Veġni wara t-welit. Slim għalik Marija, bi grazzi li għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost il-nisa, belek il-frota ġuftijak Ġesu. Gloria l-Missir u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Gloria l-Missir u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Gloria l-Missir u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Kristus mana. Kristu l-qattal btana. Missir eternalla. Ibanana li fdejt id-dinja. Spiritu Santu għalla. Trinità mqazza għalla wieħed. Imqazza Marija. Imqazza Ommalla. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Om ta' Kristu, Om il-Knisja, Om tal-Grazzja tal-la, Om li zjed nadifa, Om li zjed safja, Om u xebba, Om bla teba, Om li tisħoq l-imħabba, Om tal-aġeb, Om tal-parrit tajjeb, Om ta' min ħalaqna, Om ta' min salvana. Xebba kollu kaqal, xebba li tisħoq kull qima, xebba li tisħoq kull faħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħnina, xebba dejjem marbuta malla, mera tal-qdusija, tron tal-elf, bidu tal-ferħ tagħna, amara tal-Ispiritu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tieba, Warda mistika, torri ta' David, torri ta' Lavorja, dar ta' Deb, arka ta' rab ta' ġida, bib ta' sema, koba ta' filodo, saħħa tal-morda, ken tal-midinbin, farax tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-apostoli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mnisla minar l-ewwel teba', sultana mtella s-sema, sultana tal-Rożarju imqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi. Ħaruftalla li tneħħi dubit tad-dinja. Ħaruftalla li tneħħi dubit tad-dinja. Ħaruftalla li tneħħi dubit tad-dinja.
Topalina għaddisa u malla. xikun ibsoqilna Dak li għedna Kristu, ntolbu. U Alla, int li ma tħabbira tal-anġlu, li bentijak sar bniedem fil-ġuf tal-ferx li mqazza Marija. Għatina nitolbuk li n-nasqaru u malla, inkunu bejn il-talb tagħha, bl-istess Kristu sidna. Amen. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sakrament tal-aġel. Ħallejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li ħossu fina bla qiegħda. Dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Li tgħixu s-santa għal dejjem ta' dejjem. Flimkien ikun mbierek Alla, mbierek li sem imqaddes tiegħu, mbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, mbierek li sem ta' Ġesu, mbierek għal-qalb imqazza tiegħu, mbierek id-dem għażiż tiegħu, mbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artar, mbierek l-Ispiritu Santu Parakletu, mbierek għal-Birom Alla u Marija Santissima, mbierek għal-imqazza Makulata u ċinzjoni tagħha, mbierek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, mbierek l-isem ta' Marija fejx li wom, mbierek San Giuseppe Barus kassismu tagħha, mbierek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. Faħrumu li intom xnus kollha, għax kbira jitjubitu magħna. Gloria l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. U l-mulijiet fil-barka tiegħu fuqhom, u speċjali intom li qegħdin issegwuna fuq il-Facebook, Santa Lucia, tal-Liben, tal-Ispiritu Santu. Amen.